Residenti fid-Dar tal-Providenza din jipparteċipaw f'sessjonijiet ta' riflessjoni marbuta mal-ġimgħa mqazza u l-Passjoni ta' Ġesu Kristu. Fil-fatt f'sala fid-Dar tal-Providenza fis-Siġiewi uħud mir-residenti qegħdin jinterpretaw episodji tal-Passjoni. Dawn l-istazzjon żar waħda mill-wirjiet u tkellem ma' David Muscat li huwa ability promoter f'din id-dar u huwa spjegalna fiex ikkonsistu dawn is-sessjonijiet. Għandna wkoll l-Ort tal-Ġessemani fejn aħna matul din il-ġimgħa lill-residenti tagħna u anke lill-istaff indaħluhom ukoll f'din l-atmosfera tal-ġimgħa mqazza permezz ta' riflessjonijiet u għandna wkoll 4 residenti qegħdin jieħdu sehem fiha biex inwasslu iktar dan il-messaġġ marbut ma' din il-ġimgħa mqazza. David Muscat ifoka wkoll fuq x'titratta tema magħżula għar-riflessjonijiet ta' din is-sena. Intu jien fl-Ort tal-Ġessemani minn xiex għadda Ġesu kemm hawn nies qegħdin ibatu madwarna u anki s-sofferenzi illi kull wieħed waħda minna qegħdin inħossu. Intant tkellimna ma' Chris Gregory li se jkun qed jinterpreta l-karattru ta' Ġesu f'dawn ir-riflessjonijiet. Jiena proud għax il-biss ta' Kristu ta' Ġesu l-ewwel darba u għamilna ħafna affarijiet sbieħ. Muscat imbagħad stqarr x'inhu l-iskop aħħari ta' din l-inizjattiva. Ovvjament huwa l-iskop tagħna illi kemm jista' jkun ħeġġu r-residenti tagħna anki jipparteċipaw f'dawn l-affarijiet għax wara kollox huma bħalna u nixtiequ li ninvolvuhom iktar f'dawk l-affarijiet li jieħdu gost. Din l-interpretazzjoni tissir f'sala imżejna b'artifatti li jkomplu idaħħlu lil dawk preżenti fl-ispirtu tal-ġimgħa mqazza fosthom b'wirja madwar l-istess sala li tikkonsisti f'mejda tal-Apostli u l-ġrajja tal-Golgota permezz ta' statwi żgħar. Muscat ikkummenta li anke l-wirja hija differenti għax saret forma ta' prasepju biex tirrakkonta l-passjoni ta' Ġesu. Dan kollu sar b'materjal riċiklat. Idħul għal din il-wirja fid-Dar tal-Providenza huwa b'xejn. Il-wirja se tibqa' miftuħa sa ħadd il-għid kuljum bejn id-9 ta' filgħodu u 7 u nofs ta' filgħaxija.